Il-Prinċep Filip kellu rabta sħiħa ma' pajjiżna hawnhekk ninsabu eżatt biswit ir-residenza li kienet tiegħu u kif ukoll ta' Reġina meta kienu jiġu iżuru lil pajjiżna. Se ngħaddu biex nitkellmu ma' Mario Farrugia mill-Fondazzjoni Wirt Artna fejn se jgħidilna wkoll x'kienet ir-rabta tal-Prinċep Filip ma' Malta. Ġie ħafna drabi hawnhekk, kemm bħala uffiċjal tal-flotta irjali u kif ukoll bħala il-sieħeb jew il-konsort ta' Reġina. Ngħidu wkoll li fil-fatt għex hawn Malta wkoll. Propju f'dak iż-żmien meta Reġina kienet għadha prinċipessa u damu hawnhekk sa l-1952 meta miet ir-Reġor Sitta, ovvjament imbagħad ir-Reġina saret Reġina Elisabetta ovvjament talat fuq it-tron. U intelmitlu ħesrem biex ngħidu hekk il-karriera navali tiegħu. Però aħna nafu wkoll daġi iktar wara 52 fil-fatt imbagħad ġie wkoll ġie varji drabi. L-ewwel ħaġa għandna l-okkażjoni tal-indipendenza. U ġie okkażjonijiet oħra wkoll. Jiena fil-fatt irid ngħid li kelli x-xort li niltaqa' miegħu propju fl-1989 kien ġie Malta u fost l-attivitajiet li kienu saru il-fondazzjoni kienet inkarigata li tagħmel wirja dwar il-Forzi Ingliżi f'Malta, l-istorja ġifieri r-rabta tal-Forzi Ingliżi f'Malta u konna minnija fil-fatt il-British Legion. U bħala bniedem kien bniedem ovvjament kien magħruf ħafna li tażaq fommu kien fil-fatt ħafna drabi jispiċċa fl-inkwiet għax kien ġieli ċerta affarijiet ma kienx ikunu kalkulati u anke f'dik l-okkażjoni fil-fatt kien għalilna minn fejn sraqtu għad il-bandiera, fis-sens kien hemm il-standard irjali li kien ġabu xi wieħed mill-membri tal-fondazzjoni biex ikun għall-wieru fil-fatt ekwippja b'dak il-mod. Ir-rabta tal-Prinċep Filip żgur mhux forsi se tibqa' mnaqxa fl-istorja ta' pajjiżna fejn tibqa' tispikka l-imħabba li kellhom il-koppja irjali lejn Malta, mod partikolari l-imħabba li kellu l-Prinċep Filip. Reġina minnaħata dejjem iddeskriviet bi kliem sabiħ il-perjodu meta għexet f'Malta il-bot mill-attenzjoni tal-medja Ingliża. F'dak il-perjodu il-Prinċep Filip kien stazzjonat Malta mar-Royal Navy. Id-Duka ta' Edinburgh reġa' ġie wkoll f'pajjiżna meta ingħatajna l-indipendenza frott il-ħidma ta' George Borg Oliver fil-waqt li ma naqsu żjarat oħra tul is-snin, partikolarment fil-laqat ta' ċokem. Permezz ta' messaġġ fuq il-medja soċjali il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech esprima s-soba tiegħu għat-telfa tal-Prinċep Filip u wassal il-kondoljanzi lill-familja rjali, preferenza wkoll għal kif il-pajjiżi tal-Commonwealth illum qed jibku t-telfa ta' persuna li kien ammirat minn bosta. James Aronellu, Net News.